Buddy, Logan, Luna u Shadow huma 4 klieb li qed jipprovdu terapija għall-anzjani bid-dimensja li jgħixu fir-residenza tas-Simblija fin-Naxxar. Dlon kif jirfsu l-għadba ta' din ir-residenza, dawn il-klieb jintlaqgħu b'ferħu mħabba kemm mir-residenti anzjani kif ukoll mill-ħaddiema. Waħda mill-handlers tal-K9 Urban Search and Rescue Malta spjegat li dawn il-klieb huma mħarġa speċifikament biex jgħinu lis-soċjetà f'forma ta' terapija. Bdejna inizjalment li l-klieb jittrejnjaw biex ifittxu n-nies li jintilfu jista' jkun patient b'dementia, żagħżugħ li jintilef jindarab jew xi ħaġa oħra. U mbagħad bdejna naraw il-bżonn kbir li hawn biex dawn il-klieb jgħinu ħafna għas-soċjetà, in partikolari l-anzjani. Waħda mill-carers fid-dar tal-anzjani qalet x'wassalhom jibdew jieħdu l-klieb mal-anzjani. Narawhom ferħanin ħafna u jkollhom dik il-bond mal-kelb, il-kelb jifraħ bihom u l-anzjani kollu dak il-ferħ li tara differenza. Kim Maġus, parti mit-tmexxija tas-Simblija Care Home, qalet li t-terapija bl-annimali hija waħda minn bosta attivitajiet li jsiru għal benefiċċju tar-residenti kollha, b'mod partikolari dawk fil-ward tad-dimensja Butterfly Memory Support Unit. Hija ward li kemm fid-dekor tagħha kemm fl-istaff hija kollu speċjalizzat għan-nies li għandhom id-dimensja u dawn għandhom attivitajiet kważi kuljum jiġifieri biex jgħinuhom kemm mentalment, kemm fiżikament u kemm anke emozjonalment.